Kif il-katavru tal-Arċisqof Emeritu Giuseppe Merċieqa kien espost tat-tieni jum konsekuttiv, għexieren żaru l-konkatedral ta' San Ġwan biex jagħtu qima lil dak imlaqqam minn bosta bħala l-Arċisqof tal-Paċi. Waqt żjara li għamilna fit-tieni jum tal-Luttu Nazzjonali, tkellimna ma' xi wħud li kienu preżenti u li b'sens ta' rispett fissru ħtieġa li jżuruh għall-aħħar darba. Għalfejn tħossi li kellek tiġi u tara l-katavru tal-Arċisqof Emeritu? Jiena kif qabel, jiena ngħix barra u kull darba li niġi holidays u mmur l-Imdina, kont nammiraħ meta jkun barra l-bieb, jitkellem mat-turisti dejjem ferħan u jilqa' kulħadd. Aħna nies kbar, ilu l-isqof tagħna kien għal żmien twil, kont hekk nafu mhux personali ma kont naħdem ma' Karita Sara kont naraħ spiss, u għadin il-belt u għadna ħammur ntawlulu. Bħala ħabba u rispett lejhu għal dak kullu li għamel fl-episkopat tiegħu. Bħala saċerdot u l-Arċisqof tiegħi kien ħafna snin. Kien nħoss li dak ir-raġel vera qalbu tajba u qalbu dejjem mal-poplu. Allura nħoss li anka da tifel hawn għandi nġibu ħalli jkun anka la jikber is-serviet qim bniedem kbir. Inti x'tallimt dwaru dan l-Arċisqof? Li kien raġel twajjeb, kien iħobb ħafna nies u għandu biex jidħol fil-Santna Talla. Fost dawk li żaruh kien hemm l-Aġent Prim Ministru Louis Grech u l-eks Prim Ministru ta' Malta Carmelu Mifsud Bonnici, politiku li laħaq lill-Arċisqof Emeritu fil-qilla tal-isforzi tiegħu biex jaqgħad il-poplu Malti waqt li qarbu lejn il-Knisja. Il-valur tal-għaqda spikka l-aktar fir-reazzjoni tal-pubbliku għal mewt ta' raj spiritwali li wiret Knisja b'del tqil. Del li kien jirrifletti snin ta' konflitti politiċi u episodji suwed bħal dak tal-interdet. X'taħseb li spikka l-aktar fl-episkopat tiegħu? Li dejjem ħabb żomm il-paċi u li kien daqshekk ġifieri dejjem kalm, dejjem resaq lejn l-affarijiet bil-kalma u il-paċi kienet importanti għal ħibej il-Maltin. Naħseb il-paċi li ju relazzjoni tajba li żamm bejn il-poplu Malti, Nisrani u bejn il-Knisja naħseb. Fi żmienu kien hemm iktar rikonċiljazzjoni naħseb jien ukoll l-istil tiegħu kien ifittex l-għaqda naħseb jien ħafna. Qatt ma ndaħal f'politika u hekk xejn u bekk ħabbejtu l-iżjed. Ma kien jindaħal f'xejn u ħabbejnieħu. Dispjaċina ħafna l-mewt tiegħu jitlob għalina. Il-paċi u l-għaqda. Dejjem ritaqda u paċi bejn il-Maltin u l-Awċin. Intant il-pubbliku jista' jżur il-katavru tal-Arċisqof Emeritu għal l-aħħar darba nhar l-erba' mid-9 ta' filgħodu sa nofsinhar. Dan qabel ma fl-erba' ta' wara nofsinhar tibda l-quddies tal-funeral imexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna.